Fil-lokalità ta' Marsa Xlok se tkun qed tinbidel festa ta' ħut u divertiment kollu marbut mal-vokazzjoni li dan il-poplu sa minn dejjem kellu dik lejn is-sajt. Dan kif nhar il-ħadd 11 ta' Settembru se tkun qed tittella l-attività bl-isem Mir-Raħal tas-Sajjieda li matula se jkun qed jiġi xprunat it-talent xlukkajr permezz ta' diversi attivitajiet mifruxa ma' xatt is-sajjieda. F'konferenza tal-aħbarijiet bejn il-partijiet konċernati, tħabbar ukoll kif din l-attività ħatkun qed tittella l-ewwel darba mill-Kunsill Lokali ta' Marsa Xlok b'kollaborazzjoni mas-Segretarjat tal-Bidja u Sajt u dak tal-Gvern Lokali. Aktar dwar x'ħatkun qed tinvolvi din l-attività, tkellimna mas-Sindku Horis Gawċi. Hemm ukoll żjajjar fuq il-port permezz ta' dajjes dawk ngħidulhom boat trips, ħajkonna wkoll żjajjar fil-fish farms fejn jitrabba u jitkabbar il-ħut. Lob tradizzjonali għatfall fuq il-promenade ta' Marsa Xlok bħal passju lob il-boċċi tradizzjonali u hekk. Beħ ta' affarijiet oħra artiġjanali bħal filigranu u hekk. Beħ ukoll ta' affarijiet relatati mal-imluħ hawnhekk li huma affarijiet tal-ħut. U hemm ukoll eċċebizzjoni oħra jkun qed tittellaw kollha relatati mal-ħut. F'din il-konferenza tal-aħbarijiet tkellem ukoll is-Segretarju Parlamentari għall-Bidja u s-Sajt Rodri Galdes li min-naħa tiegħu saħaq dwar kemm huma importanti li jittellaw attivitajiet simili biex il-bejjija tal-ħut jkunu ta' pont bejn il-poplu u l-industrija tal-akwakultura. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo żied jgħid kif Marsa Xlok sa minn dejjem kien mera ta' tradizzjonijiet Maltin u l-attività ta' ġimagħtejn oħra se tkompli tkun ta' għajnuna għall ħwienet xlukkajri.